Fl-10 ta' April, Santa Maddalena ta' Canossa, fundatriċi, għexet bejn l-1774 u l-1835. Din hija l-fundatriċi tal-Patrijiet u s-Sorijiet ta' Għoliet il-Karità jew Kannossjani. Marija Gabriella twildet Verona fl-1 ta' Marzu. Hija kienet ġejja minn familja nobli u għanja. Missiera miet meta kellha 5 snin u flimkien ma' 4 ħuta sfat abbandunata minn omma li reġgħet iżżewġet. Maddalena trabbiet minn mara Franċiża li ma kinitx tifhem lit-tifla. Ta' 15-il sena fieqet minn marda serja u wriet il-fema tagħha li tidħol reliġjuża, imma niesa kienu kontra għax kienu qed jittamaw li għall-ġmiela u l-karattru li jiġbdek kienet se tiżżewweġ banda tajba. Ta' 17-il sena għażlet li tidħol Karmelitana, imma rriturnat f'dara ftit inqas minn sena għax il-mod ta' ħajja li għażlet kienet timpedija milli tgħin lil foqra u tgħallem lil min kien fil-bżonn. Għal xi snin hija kienet tamministra l-proprjetà tal-familja u fl-istess ħin kienet taħdem b'kull mod ma' tfajliet foqra, l-aktar fost dawk fil-periklu li jaqbdu ħajja ħażina. Niesa ippruvaw iżommuha fil-ħidma tagħha mal-fqar u l-baxxi għax derilhom li kienet qed tagħmel xogħol li ma jixraqx id-dinjità tagħha ta' nobbli. It-tweġiba tagħha kienet dejjem l-istess. Il-fatt li jiena twilit Markiża għandu jimpedini milli naqdi lil Ġesu Kristu fil-foqra. Hi kienet tgħin lil morda fl-isptarijiet u fid-djar, kienet tixtri kotba tal-katekiżmu biex tagħtihom lil kappellani għal parruċċani, torganizza rtiri, tieħu ħsieb tfajliet abbandunati u tqassam kuljum ikel u flus lil dawk li kienu jħabbtu id-dar tagħha. U tagħmel żjajjar lil dawk li kienu jgħixu fi griebeġ u djar delapitati. L-ittri tagħha lid-direttur spiritwali tagħha juru li hi għaddiet minn żminijiet ta' skrupli u anki tibża li se tintilef għax ħasbet li ma kinitx qed timxi fuq ir-rieda ta' Alla għaliha. Imma d-direttur spiritwali tagħha, Don Luigi Libera, għamlilha kuraġġ u qalilha biex tiddedika ruħha totalment għall-appostolat li kienet ġabdiet u fuq il-parir tiegħu Maddalena fl-1801 fetħet l-ewwel dar għat-tfajliet fil-bżonn. Kellha dik il-ħabta 27 sena. L-Imperatur Napoleon li kien qed jammira l-ħidma tagħha fl-1808 ta' il-kunvent ta' San Fidenzio li qabel kien tas Sorijiet Agustinjani. Fetħet ukoll skola f'palazz abbandunat. Kienet ukoll mistiedna Venezja biex tiftaħ dar oħra fil-monasteru qadim ta' Santa Lucia. L-istitut tagħha kiseb l-approvazzjoni provizorja mill-Papa Piju VII fl-20 ta' Novembru tas-sena 1828. Santa Maddalena ta' Canossa kellha devozzjoni speċjali li l-Passjoni ta' Ġesu u d-Duluri ta' Ommu Marija. Hija mietet nhar il-festa tad-Duluri fl-10 ta' April tas-sena 1835 fl-età ta' 61 sena. Ħajjita tillostra perfettament dak li hi kienet tħobb tgħid lir-reliġjużi tagħha. Il-ħajja reliġjuża mhijiex ħlief l-Evanġelu tradott fil-prattika. Kienet dikjarata qaddisa mill-Qaddis il-Papa Ġwanni Pawlu II fit-2 ta' Ottubru tas-sena 1988. Illum ir-reliġjużi irġiel tagħha huma madwar 100, imma dawk nisa jgħoddu l fuq minn 4000 u għandhom missjonijiet f'21 pajjiż, fosthom f'Hong Kong, f'Goa, fis-Sudan u fl-Amerika t'isfel. Il-ġid u l-privileġġ ma għamlu xejn biex jipprevjenu lill-Qaddisa tal-lum milli ssegwi s-sejħa tagħha biex isservi lil Kristu fil-foqra. Lanqas il-protesti tal-qraba tagħha li skont huma x-xogħol li kienet qed tagħmel ma kienx jagħmel ġieħ lin-nobbiltà li tagħha kienet tagħmel parti.
Imma għalina li qed ngħixu żewġ sekli wara Santa Maddalena ta' Canossa, x'messaġġ jista' għandha għalina? Se nifoka fuq kategorija waħda ta' nies li hija għenet. Qed nirreferi għal dawk il-bosta nisa żgħażagħ li kienu qed jiġu mkaxkra mill-kurrenti ħsiena biex jipprostitwixxu lilhom infushom. Din il-problema u problemi oħra simili relatati mal-offiżi li l-mulej jirċievi kontra s-sitt kmandament huma tista' tgħid in-norma tal-lum. Kemm għadna nagħtu importanza l-att sesswali bħala espressjoni ta' mħabba safja bejn raġel u mara fi żwieġ, hekk kif ħalaqa u rrid li tkun Alla l-imbierek. Fl-ittra pastorali bit-titlu l-imħabba sabiħa, il-Vanġelu tas-sesswalità, fl-assunta tas-sena 2014, l-Isqof Mario Grech insibuh li kiteb dan. Ebda imġiba sesswali ma tkun ġenwina jekk il-mutur warajha ma jkunx l-imħabba. Fil-fatt, fl-istupru, fil-prostituzzjoni u fil-pedofilija ma hemm ebda ħiel ta' mħabba. Anki n-negozju li jsir permezz tal-pornografija, bħalma huma s-servizzi li jbjaw is-siti elettroniċi, ikun jiżżufjetta bl-imħabba. Għaldaqstant koppja li tfittex li tingħaqad biss fiżikament mhux f'kuntest ta' mħabba tkun tneżża s-sesswalità mit-tifsira ġenwina tagħha. Minn studju nazzjonali li sar dan l-aħħar minn dar Giuseppa De Bono jidher li ġeneralment imġiba sesswali imħarbta fost l-adolescenti tagħna hija sintomu ta' nuqqas ta' mħabba li huma jkollhom fil-familja, fl-iskola u fis-soċjetà b'mod ġenerali. F'soċjetà li tisfrutta id-tbatija tagħhom billi toffrilhom soluzzjonijiet ta' parsi faċli, huma jispiċċaw jaqgħu f'attività sesswali li mhux biss tpoġġi f'riskju s-saħħa tagħhom imma tkun ta' dannu psikoloġiku u sentimentali għalihom u għall-oħrajn. Hemm bżonn inkunu protagonisti fl-edukazzjoni sesswali ta' wliedna. Mill-istudju msemmi jidher is-siwi tal-ħidba li qed iwettqu l-edukaturi fl-iskejjel tagħna. Fl-istess ħin jibqa' l-fatt li l-adolescenti tagħna jiksbu ħafna mill-informazzjoni dwar is-sess mill-ħbieb u mill-mezzi tal-komunikazzjoni fosthom l-internet. Tidher id-diffikultà tal-ġenituri biex jgħixu s-sejħa tagħhom bħala edukaturi ewlenin ta' wliedhom. Edukazzjoni vera fis-sesswalità u fl-imħabba titlob formazzjoni għal kastità. Għalkemm illum il-kastità mhix suġġett li niddiskutu fit-tokk, naf bżgħażagħ u koppji qarajjas u miż-żewġa li jipprattikawha. Il-kastità ma jfissirx li wieħed jastjeni milli jkollu relazzjoni sesswali jew li wieħed jistmer l-imħabba sesswali, imma li jikkontrolla il-passjonijiet tiegħu u jgawdi slim. Huwa minnu li l-kastità titlob sagrifiċċju, imma s-sagrifiċċju huwa t-triq li twassal għal kuntentizza. Nagħmel appell lill-poplu ta' Alla biex inħossu tafas fuqna r-responsabbiltà, niffurmaw aktar ruħna sabiex inxandru l-Vanġelu tas-sesswalità lill-bniedem ta' żmienna. Importanti li l-kelma tal-verità tkun imsieħba minn kelma ta' ħniena sabiex it-talim tal-Knisja dwar is-sesswalità umana jiġi imwassal tas-sew bħala bxara tajba aktar milli bħala sensiela ta' kundanni li jaqtaw qalb il-bniedem li kuljum jitqabad mad-djufija tiegħu. Talba, o Alla ħanin, f'Santa Maddalena ta' Canossa, dewwaqtna ftit mill-ħnina bla tarf tiegħek li għandek lejn il-foqra u dawk li l-aktar jeħtieġu tal-għajnuna u l-ken tiegħek. Ħatina l-istess spirtu ta' ħnina biex aħna ngħinu lin-nies f'diffikultà li għandna fostna llum bla ma nħallu il-preġudizzji tan-nies iwaqfuna milli nagħmlu dan. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.